Bħalma hawn min jieħu gost jara l-films tal-biża', bl-istess mod insibu min jieħu gost jaqra stejjer tal-waħx. F'din ir-rokna niltaqgħu mal-awtur Anton Grasso, ġigant fost il-kittiba lokali tal-istejjer tal-waħx. Il-waħx dejjem kien jinteressani meta kont tifel. Żewġ raġunijiet primarjament naħseb għax kurjuż u beżżija ħafna. Allura jekk taqgħadhom flimkien dawn iż-żewġ raġunijiet, naħseb ituk risposta konċiża ħafna. Għaliex huwa suġġett li jinteressani daqskemm jimbuttani. Jimbuttani għax beżżija ħafna, imma għax kurjuż iressaqni lejh fil-qrib tiegħu taf. Il-ġeneru tal-biża' inbidel ħafna tul iż-żmien ta' hemm dak it-tip ta' biża' siket, biża' li taf li qed isseħħ xi ħaġa, ma taf x'inhi, taf li qed isseħħ xi ħaġa ħażina. Pereżempju Rosemary's Baby ktib kien saħħarni meta kont tifel, dak qlibtu meta kelli 22 sena jien kif ippubblikajt l-ewwel ktieb. Pereżempju romanzi ieħor li qlibt għal-Malti The Mephistopheles, il-Valz ta' Mephistofle. L-istess, xi ħaġa ħażina ħafna qed tiġri, pjanist. Ikun se jmut satanist, jaf li se jmut u jħalli ruħu f'idej ħaddieħor li għadu żgħar, li għadu żagħżugħ li jista' jkompli ovvjament u jidħol fih. Ix-xitan itik ħafna affarijiet, nemmen jien, imma tagħmel x'tagħmel fl-aħħar mill-aħħar titlef dejjem jew. Mbagħad hemm dak it-tip ta' biża' li pereżempju meta bdejt nikteb jien anki l-kumpanija Hammer fis-snin ħamsinijiet, pereżempju fis-snin 50 mummi umu twiebet jinfetħu taf dak it-tip ta' biża' teatrali, vampiri, frifet il-lejl taf. Ġifieri, u mbagħad hemm dak it-tip ta' biża' ieħor. L-Exorcist, per eżempju, kamera tricks, kexxun jinfetaħ, mara dawar rasa pupa, imma il-biża' mix-xitan, ir-realizmu tax-xitan. Illum il-biża' qiegħed ħafna naħseb jien iktar ikkonċentrat fuq dak li hu psikoloġiku, dak li jien naf ngħidlek there is a maniac following you, hemm qattil, hemm miġnun qed jimxi wara l-passi tiegħek, jew daħal xi ħadd id-dar, hemm xi ħadd id-dar mar id-dawl, dak it-tip ta' biża' taf, jiġifieri dak il-biża' psikoloġiku li iżommok imwaħħal mhux żviluppat, il-kult tal-biża' kif qedlek żviluppa. Imma illum naħseb li l-aktar pereżempju naf ktib ieħor li saħħani it-tifla li għerqet li ta' William Katz, Death Dreams, jismu bl-Ingliż, tmut tifla ftit snin u tibqa' f'kuntatt ma' omma, tittara dawk ix-xeni, qed tara biss omma, biss qed tara, ħadd mu qed jaraha li fakultat jaħseb li qed tiġġennen, imma u tibqa' f'kuntatt dak it-tip ta' biża' naħseb psikoloġiku llum l-iktar biża' li jagħmel sens. Ovvjament barra l-biża' mix-xitan, dak jibqa' l-fulkrum tal-biża'. Huwa l-istint tal-bniedem li ġalu jħoss ġibda lejn il-makabru, lejn l-istejjer tal-biża'. L-ewwel nedda m'hemmx triq tan-nofs. Fix-xogħlijiet tiegħi, fil-kidba tiegħi ġifieri ma tgħidx Anton joġobni f'dak il-ktieb u ma joġob. Hemm min jekk jismani naqra l-Vanġelu jitfieħ. Jgħid li Anton Grasso jdejjaqni. Anton Grasso ma joġobnix. Daka tal-biża' u ismi minkejja xogħlijiet oħra li għamilt jibqa' mwaħħad naħseb jibqa' marbut. Ma hekk nixtiequ jagħmel jien jiġifieri ma' xogħlijiet tal-biża' f'Malta.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.